L-artikolista nazzjonalista Daphne Caruana Galizia mistennija titressa quddiem il-qorti tal-familja u tkun mixlija bi vjolenza domestika. Allegatament il-każ ġara fil-bidu ta' Diċembru li għadda fid-dar tal-koppja Caruana Galizia fil-Bidnija, meta fir-rapport li żewġa Peter għamel għand il-pulizija akkuża l-martu illi wadbitlu xi affarijiet. L-aħbar ingħatat l-ewwel darba fil-ħarġa tas-Sibt tal-Orizzont. Dalgħodu għamel referenza għal każ il-ġurnalista Xavier Balzan fl-artiklu tiegħu ta' kull ġimgħa. U dan wara illi fil-jiem li għaddew Daphne Caruana Galizia nfexxet teddet blibelli f'attakk sfrenat kontra diversi persuni. Fost dawn Roger De Giorgio, managing editor tal-ġurnal Malta Today, il-ġurnalista Giulia Farrugia, Marisa Mikallef u Mari Benoit, features writer mal-Independent u anki attakkat li maġistrat Consuelo Sherry Herrera. Hija ħadita bi kbira li x'qed tgħid li sar diskors fuq il-ħajja personali tagħha. Fil-karriera tagħha, Daphne Caruana Galizia dejjem attakkat lil kulħadd, anke bil-ħajja personali tiegħu jew tagħha. Kif għamlet meta kellha sehem ewlieni biex kienu ppubblikati dokumenti konfidenzjali dwar is-separazzjoni tal-eks mexxej laburista Alfred Sant. Attakkat lill-familja De Marco, kitbet artikli fuq il-ħajja personali ta' George Borch Oliver u attakkat ukoll lid-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulcin Orlando fost ħafna nies oħra. Daħlet fil-ħajja privata ta' Wenzu Mintoff u tattakka kull ġimgħa lil mexxej laburista Joseph Muscat, ġieli anke żefnet li żewġ uliedu li għad għandhom biss sentej u nofs. Għalkemm tajtu tikteb fuq il-ħajja personali ta' kulħadd, jidher li ma trid il-ħadd jgħid u jikteb fuq il-ħajja personali tagħha.